Tal-aħħar tixrob x'jeksel suq, speċjalment li tkun qed tuża l-vettura tiegħek dawn iż-żminijiet ta' festi, toqgħod attent inti li s-suq sew tibżal ħaddieħor li jkun hemm fit-triq. Jiena min-naħa tiegħi dak kollox nittama li jkollkom tmiem il-ġimgħa tas-sena design mill-isbaħ u dak kollu li tixtiequ. Awguri. U din ta' tixrob xekk is-suq maħniex niċċajtaw. Fil-fatt din il-karozza kif għattilkom qiegħda fuq in-naħa l-oħra għandha daqqa sa x'ġara. Min kien qiegħed isuqha daqqa waħda intaxxit fuq l-biba u ħabtet mal-ħajt. Ma kienx xurban, però il-karozza ġra l-ħsara. Issa kieku kien xurban dan ir-riflessi tiegħu kunu iktar kif jgħidu Taljani lenti, ġifieri bil-mod, u dina probabbilment illi mhux talli kienet tgħodlu l-biba, iżda probabbilment kien jitlef il-kontroll u jinqeleb u mbagħad ngħidu xi traġedja u miskin u x'naf jien u dawn l-affarijiet tas-soltu. Maħniex ngħidulkom ixorbux dawn il-jiem xi grok jew tnejn u anke xi wieħed żejjed ma jonqos x'anqas. Però jekk tixorbu, issuqux, ma rridux noqogħdu ngħidu. Dora nista' fuq il-kamera l-oħra, inni biex nagħmel din ħaġa li fil-inkun qed nitkellem fuq kamera. U f'daqqa waħda indur fuq l-oħra, era reġa' milili, oġbitni. Ma tiġi mmorru fuq l-oħra Mario, hekk. Jekk ħatoqgħod sejrek istat nagħmlu ping-pong, nagħmlu ftit. 1, 2, l-oħra, 1, 2, l-oħra, 1, 2, l-oħra, l-oħra, l-oħra. Daqshekk, daqshekk. All right, qegħdin nagħmlu hekk sintendi biex nimlew il-ħin għal fatt li l-lejla il-programm ġie underline kienet jgħidu. Imma insomma ma jimpurtax. Jiena ma bali xejn li f'ngħidilkom aqraw il-credits għax fihom hemm l-awguri tas-sena tajba lilkom kollha u ngħidulkom li suppost kif jgħidu l-credits ukoll niltaqgħu ħamis ieħor. Se nħallulkom video ieħor li ġbarna minn x'imkien mimlitra għax ilu għandna ħafna. Fil-fatt huwa video Need You Tonight tal-NXS, però infakkarkom ukoll illi nar l-aħħar tas-sena fil-4:09 ta' filgħaxija Eric Montfort u jien serin nippreżentaw programm li jismu Video 80, videos ta' snin 80 illi nagħtu ħarsa lejn snin 80. U mbagħad it-tieni parti tkun nhar it-tlieta fis-7. Mela nħallukom mal-NXS, naqbut u ċaw.